L-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar skedat 50 sit arkeoloġiku fiż-żoni tal-Imġar u Żebbieħ. Fost oħrajn l-Awtorità estendit iż-żona skedata madwar it-tempji ta' Ħaġrat. Iż-żoni protetti minn din id-deċiżjoni tal-MEPA ikopru ma' 800 metru kwadru. Ħafna minn dawn is-siti arkeoloġiċi skoperti jmorru lura żminijiet tal-preistorja, klassiċi u medjevali u kienu stabu waqt sħarriġ li kien għaddej mill-MEPA u s-Sovrantendenza tal-Wirt Kulturali. Fis-stqarrija tal-MEPA kien spjegat kif il-perjodi klassiċi u preistoriċi huma distinti, iżda fiż-żewġ perjodi kien użat l-istess spazju. Dawn is-siti arkeoloġiċi inkludu oqbra klassiċi, ħitan rurali b'ħaġar megalitiku u sistemi tal-ilm antiki. Kienu skoperti wkoll giren il-MEPA emnet li għandhom ikunu mħarsa. Fis-stqarrija l-MEPA sostniet li dawn is-siti arkeoloġiċi huma ta' importanza lokali u nazzjonali. Din iż-żona li ammonija b'numru sostanzjali ta' siti arkeoloġiċi kif ukoll wirt rurali u militari hija waħda mill-iktar żoni kompleti u komplessi li hawn fil-pajjiż. Dan bi storja li hija mifruxa fuq 7,000 sena.